Hekk kif kien previst sa minn ġimgħat ilu t-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista se tkun tikkonsisti minn Simon Busuttil, Mario De Marco u Beppe Fenekadami. Kandidati li mhux biss ġew mbuttati b'saħħa kbira mill-magna interna iżda wkoll inqasmet il-kariga ta' viċi kap tal-partit sabiex tkun tista' taġevola l-interessi ta' kull wieħed minnhom. Mir-riżultati tal-votazzjoni jidher ċari li Simon Busuttil se jkollu jfaċċja iktar problemi. Mario De Marco bħala viċi kap jirnexxielu jġib voti iktar mill-istess Simon Busuttil meta tellaq waħdu u b'Fenekadami l-viċi kap ieħor li jġib voti inqas minn De Marco u bir-rivali tiegħu Claudette Buttigieg iġġib 25% tal-voti tal-kunsilliera. Fit-tmiem din il-votazzjoni indirizzaw lil kunsilliera nazzjonalisti l-uffiċjali eletti fosthom Beppe Fenekadami, Mario De Marco u Simon Busuttil fejn spikkat l-arroganza fid-diskorsi tagħhom. Minn dak li qed nisimgħu diġà jista' jkun illi fil-futur mhux il-mod jista' dal-pajjiż jibda jiffaċċja problemi ekonomiċi. Ton arroganti Beppe Fenekadami qal illi xorta waħda se jibqa' jirreferi għal dawk iċ-ċittadini li għażlu li jivvotaw għall-ewwel darba lil moviment li mexxa l quddiem Joseph Muscat bħala nazzjonalisti. Nuża l-frażi eżatta lil dawk in-nazzjonalisti għax hekk għadni nqishom illi din id-darba seba' ġimgħat ilu forsi għażlu illi għall-ewwel darba f'ħajjithom ma jmorrux jivvutaw jew saħansitra jivvutaw għal-Partit Laburista. Lil dawn in-nazzjonalisti irrid inwessallhom il-messaġġ illi tmexxija ġdida tal-Partit Nazzjonalista qiegħda tgħidilkom. Fenekadami kompla jikkonferma dak li qal l-eks deputat nazzjonalista Jean-Pierre Farrugia li huwa irnexxielu jikseb postu fit-tmexxija tal-partit mhux bis-saħħa tiegħu iżda li jifforma parti minn dinastija. Tinsellem lill-papa tiegħi. Sa dan it-tant Mario De Marco b'ton paternalistiku saħa illi l-Partit Nazzjonalista bid-dritt għandu jerġa' jiggverna għaliex hu biss jista' jsalva l-pajjiżna mill-mewġ li qed jiffaċċja. Malta tagħna, din Malta tagħna imdawra bi sbieħ iżda spiss imqalbin. U maksa minn irriħat ta' kull forza minn kull direzzjoni. Ma salpax għal port tal-ħwejjeġ tal-bniedem jekk mhix bil-Partit Nazzjonalista fil-Gvern. Dan huwa d-destin tagħna u ta' pajjiżna. Hekk kien, hekk hu u hekk jrid jerġa' jkun. Il-Kunsill Ġenerali intemm batti ta' ringrazzjament mill-Kap Nazzjonalista Simon Busuttil fejn qal illi l-partit tiegħu jixraqlu jerġa' jkun fil-Gvern għaliex hemm huwa postu. Naħdmu u flimkien nwasslu dan il-partit lejn rebħiet oħra kif jixraqlu dan il-partit. Sa dan it-tant One News ħal kommenti ta' kellimi għal Partit Laburista li qal illi l-elezzjonijiet ta' viċi kapijiet tal-Partit Nazzjonalista hija prova ta' kif il-Partit Nazzjonalista taħt Simon Busuttil, Fenekadami u De Marco qed jintiret minflok jiġġedded. Il-Partit Nazzjonalista baqa' maħax it-tanima illi taħ il-poplu fid-9 ta' Marzu li għadda u baqa' jżomm l-istess nies bl-istess politika u l-istess klikek. Fil-Kunsill Ġenerali kienet ikkonfermata wkoll Paula Mifsud Bonnici bħala President tal-istess Kunsill u matul il-ġimgħat li ġejjin mistennija jsiru l-aħħar elezzjonijiet interni sabiex jimtlew l-aħħar karigi amministrattivi fih dan il-Partit Nazzjonalista fosthom dik ta' Segretarju Ġenerali u Kaxxier tal-Partit.